Il-faqar u l-esklużjoni soċjali, iż-żewġ sfidi fis-soċjetà li jfixklu l-iżvilupp tal-individwu. Il-faqar ifisser li persuna ma jkollix biżżejjed flus għal bżonnijiet bażiċi tagħha, bħall-ikel, il-ħwejjeġ u dar sigura, waqt li l-esklużjoni soċjali tfisser li persuna ma tkunx inkluża bħal jew daqs ħaddieħor. Konxju tal-bżonn li jiġu indirizzati l-kwistjonijiet li jirriżultaw minn dawn iż-żewġ sfidi, il-Gvern żviluppa strateġija li taspira li tpoġġi lil Malta fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea b'rati baxxi ta' faqar jew esklużjoni soċjali sal-2035. Is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru tal-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal, Mark Musu, qal li ġew żviluppati qatt ta' miżuri li għandhom iwasslu għal titjib fl-aċċess tas-servizzi essenzjali, tisħiħ ta' sistemi ta' appoġġ u għajnuna finanzjarja lill-aktar setturi żvantaġġati. Il-faqar mhuwiex biss il-faqar ħanajtek dak li huwa ta' flus, li jkollok ftit flus ħanajtek f'idejk, imma hemm diversi binarji li jaffettwaw il-faqar, l-edukazzjoni, is-saħħa, il-ġustizzja, l-ambjent, il-trasformazzjoni diġitali li għaddejjin minnha pereżempju. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal, Michael Falzon, qal li d-dokumenti mniedi għal konsultazzjoni pubblika u tkomplija ta' dak li sar fl-2014 meta l-Gvern kien nieda strateġija ta' faqar li waslet sa din is-sena. Għamilna diversi miżuri, rnexxina nieħu ħafna tragwardi, jekk qed nitkellmu fuq dak li huwa l-faqar estrem biex ngħidlu hekk illum għandna terz li kellna 11-il sen ilu, jekk nitkellem fuq iċ-ċaħda materjali illum għandna anqas minn nofs ta' dak li kellna 10 snin ilu, imma x-xogħol tagħna jrid jibqa' sejjer fil-ban wieħed dejjem ntejbu s-soċjetà Maltija. Tem jgħid li fil-waqt li triq il-qudiem hija sfida bil-kollaborazzjoni u bl-investiment jistgħu jiġu kultivati aktar inklusività u ugwaljanza akbar. Ħeġġeġ lill partijiet ikkonċernati u liċ-ċittadini kollha sabiex jipparteċipaw b'mod attiv din il-missjoni.